It-8 ta' Diċembru huwa l-jum li fih il-Knisja Kattolika madwar id-dinja tiċċelebra il-festa tal-Madonna imnisla mingħajr ebda dnub tan-nisel l-Immakulata Kunċizzjoni. Il-Knisja Kolleġjata ta' Bormla iċċelebrat il-festa titolari tal-Immakulata Kunċizzjoni b'qudiesa solenni, immexxija mill-Arċipriet tal-Parroċċa tal-Madonna tal-Grazzja f'Ħażabbar il-Kanonku Dunevan Karwana, bis-sem tal-Kapitlu tal-Kolleġjata ta' Bormla u diversi saċerdoti Bormliżi. Il-paniġirku kien minsuġ minn Patri Christopher Karwana. Ta' min isemmi li din il-festa kienet dikjarata festa universali mill-Papa Sistu fl-1476 u din il-ġurnata hija festa pubblika f'numru ta' pajjiżi fejn ir-reliġjon Kattolika hija predominanti. Fost dawk li attendew ċ-ċelebrazzjoni f'Bormla kien hemm deputati miż-żewġ naħat tal-Kamra, fosthom id-deputati nazzjonalisti Stephen Spiteri u Karmi Fsud Bonnici. Hawn Malta hawn b'kollox 3 parroċċi dedikati lill-Immakulata Kunċizzjoni, waħda f'Bormla, fil-Ħamrun u oħra f'Talibraċċ. Iżda l-festa ta' 8 ta' Diċembru tkun iċċelebrata wkoll b'solennità anke f'lokalitajiet oħrajn, inkluż fir-Reba' Għawdex. Din is-sena minħabba l-pandemija ebda lokalità ma setet tiċċelebra l-festa esterna tal-Kunċizzjoni għalkemm it-toroq xorta żejnu biex jagħtu libsa ta' festa.